Alla ta' mħabba, ħalliq tas-sema u tal-art u ta' dak kollu li jinsab fihom. Iftilna moħħna u missilna qlubna sabiex inkunu parti mill-ħolqien, rigal tiegħek. Kun preżenti ma' minnu fil-bżonn f'da żmien diffiċli, speċjalment l-aktar foqra u dgħajfin. Ejna nuru solidarjetà kreattiva aħna u naffrontaw il-konsegwenzi ta' dil-pandemija globali. Tina l-kuraġġ biex inħadnu t-tibdil li jfittex il-ġid komuni. Issa, aktar minn qatt qabel qed inħossuna marbutin sfiq flimkien u dipendenti minn xulxin. Għamel li jirnexxielna nisimgħu u nwieġbu għall-lajta tad-dinja u għall-lajta tal-foqra. Jalla d-batijiet ta' issa ikunu l-uġieħ tal-ħlas tad-dinja aktar fraterna u sostenibbli. Nitolbuk iżżommna taħt il-ħarsien amorevoli ta' Marija Awżiljatriċi. Bi Kristu Sidna. Amen.